Isselmilkom. Illum il-ħamis 24 ta' frar. Nilqakom għal qudiesa talba ta' Rużarju mmexxija minn Father Sandro Camilleri, Salezjan, li din is-sena se jagħlaq 23 sena saċerdot. Eżis ninsabu miġbura hawn dalodu fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Eżis Suti nilqakom għal din l-Ewkaristija tagħna dalodu li matula jew flimkien nitolbu b'mod speċjali għal paċi fid-dinja. Ejjew eżis qabel ma nkomplu dil-qudiesa tagħna naraw fiex ninsabu f'ruħna quddiem Alla u b'fiduċja fl-abbiż blaqih ta' ħnientu għalik u għalija li tolbuh maħfra tan-nuqqasijiet tagħna. Ħenna lina mulej għax nibna kontra tiegħek u li lilna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox, li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u bl-emil namlu dak li joġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Ġagbu Apostlu. Ejjew issa intom Lonja, ibku u ixru fuq l-għawġ li ġej fuqkom. Ġidkom tħassar, ħwejjiġkom kilitomkom il-kamla. Iddepu l-fidda ta'kom rabbew is-sadid, u s-sadid ta'kom għat jixed kontra ta'kom u jiklilkom ġissimkom bħan-nar. Ħżintu l-ġid fl-aħħar jiem. Ara, il-ħlas tal-ħaddiema li ħasdu l-eliqi ta'kom, ħlas li jintom zammejtuhulhom bil-qerq, qiegħed jgħajjad kontra tagħkom u l-biki ta' dawk li ħasdu wasal f'widnejn il-mulej tal-eżerċti. Fuq l-art għextu fix-xalar u l-lussu, għadtu tissemnu għal-jum tal-qatla. Intom ikkundannajtu l-ġust, tiltuh għax ma jistax jiqfilkom. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Din xortih min jittama fih innifsu, hekk jintemm min jitaxxaq bi fruqatu. Bħannaċ lejn l-imwiet mexxin, il-mewt tkun ir-raj tagħhom. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Dritt lejn il-qabar jinżlu, jintemmu fl-imwiet bla ġieħ ta' xejn. Imma lili Alla jifdili ħajti, mis-seta tal-imwiet żgur jaħtafni. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Tibżax meta xi ħadd jistana, meta joktor il-ġieħ ta' daru, għax xejn ma jieħu f'mewtu, ġieħu ma jinżilx warajh. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Imqar jekk f'ħajtu jħoss ruħu ħieni u jgħid li faħruh għax jgħaddija tajjeb.
imur ukoll mal-ġimgħa ta' missirietu li qatt aktar ma jaraw id-dawl. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Ilqgħu il-kelma ta' Alla mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħala kelma ta' Alla kif tassew hi. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Min jagħtikom tazza ilma x'tixorbu għax intom tal-Messija, ngħidilkom is-sewwa li ma jibqax mingħajr il-ħlas tiegħu. Imma min jagħti skandlu l-wieħed minn dawn iċ-ċkejknin li jemmnu fija, ikun jaqbillu jekk jorbtulu magħhom u ġebla ta' tħin minn dawk li jdawru l-ħmir u jixħtuh fil-baħar. U jekk idejk hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol bit waħda fil-ħajja milli tmur bidejk it-tnejn fl-infern fin-nar li ma jintefix. U jekk riġlek u għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaw barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol b'riġel wieħed fil-ħajja milli tinxteħed b'riġlejk it-tnejn fl-infern. U jekk għajnek hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra. Jaħbatlek aħjar li tidħol bajn waħda fis-saltna talla milli tinxteħed bajnejk it-tnejn fl-infern, fejn id-dud tagħhom ma jmutx u fejn nar ma jintefix. Għax kulħadd ikun immellaħ bin-nar, tajjeb il-melħ, iżda jekk il-melħ jaqta' biex terġgħu tagħtuh it-toma tiegħu, fittxu li jkollkom melħ fikom infuskom u li tgħixu fis-sliem bejnietkom. Din ħuti hija l-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Eżis, għax il-mulej Ġesu iħobbna bimħabba bla tarf u jridna jkomplu nikbru bħala nsara bis-sens. Permezz tal-kelma setana u ċara tiegħu u dejjem jisfidana sabiex ma naqgħux fil-medjokrità imma jenna nkomplu nissaħħu f'insara ta' veru hawn u issa. Insara li jmissu l-qlub bil-koerenza ta' klimhom u ta' għemilhom. Għaldaqstant illum Ġesu qed iħeġġiġna biex il-ġisem li hu żejjinna bih u li għandu dinjità li ma bħala għax fih jammaru Alla tagħna. Lil dan il-ġisem nużawh għat-tajjeb billi bih nagħmlu l-ġid u mhux il-ħażin. L-għażla iżda hija kompletament f'idejna u daqstant ieħor il-konsegwenzi. Għajnejna, idejna, riġlejna, widnejna, qalbna għandhom ikunu strumenti f'idejna Alla sabiex għall-akbar glorja tiegħu nagħmlu l-qalb lil ħaddieħor bil-ħarsa twajba u ħelwa tagħna. Sabiex nerfgħu lil min waqa' billi nofrulu jdejna. Sabiex nagħtu widen għall-karba ta' min waħdu u jixtieq jiftaħ qalbu. Sabiex interqu b'riġlejna lejn minu fil-bżonn u nġibulu l-aħbar it-tajba bil-kliem u l-fatti. B'hekk insiru strumenti ta' paċi u ta' mħabba awtentika li jsebħu l-madwar ta' fejn inkunu għax infewħu bil-fwieħa ħelwa ta' Kristu li hi l-imħabba. U nafu kemm illum hemm bżonn din il-fwieħa f'dinja mifnija bl-egoiżmu u bil-gwerer.
Kemm il-darba nagħmlu dan, inkunu bħal melħ tajjeb li ma qatax, għax bl-awtentiċità nisranija tagħna mingħajr daqta trombi u fiskiet intejbu l-kuntest ta' fejn ngħixu, naħdmu u nkunu. Nagħmlu differenza għall-aħjar u d-differenza jkun Kristu ħaj fina, fi klimna u feminna. U niftakru eżis, Ġesu jgħidilna li kemm il-darba nirsistu biex ngħixu b'dan il-mod, u li jara kollox, jaraf kollox sa fil-fond ta' qalbna u tal-intenzjonijiet tagħna ma jħallinix bla ħlas. Għax il-ġid li nagħmlu l-kull minnu fil-bżonn inkunu qed nagħmlu ħlielu mistur wara dal-proxmu u minnu imini. Mela ħseb ftit illum kemm qed inkunu intu jien strumenti f'idejn Alla. Kemm qed inħalluh jinqeda bajnejna, idejna, riġlejna, qalbna, moħħna u idnejna u bkull maħna sabiex jasal għand minu fil-bżonn. Xi grazzja kbira tkun li min jarana u jafna jara li l-mulej ħaj fina għax inħalluh jużana kif, fejn, meta u ma' min irid. Ejjew il-koll naħsbu ftit fuq dan illum sabiex bil-qawwa t'Alla nintelqu fidejh u nigglorifikawh fil-ħajja u bil-ħajja ordinarja tagħna ta' kuljum. Ħuti Jeżis, kull darba li nwieġbu iva għall-imħabba ta' Kristu, inkunu qed nagħmlu pass il qudiem fit-triq tal-qdusija. Nitolbu l-għajnuna t'Alla billi ngħidu flimkien mulej birek u qaddes lil uliedek. Mulej birek u qaddes lil uliedek. Sabiex l-insara jfittxu li jkunu qaddisa u bla teba fl-imħabba quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. Nitolbu mulej birek u qaddes lil uliedek. Sabiex il-ġnus kollha jarfu l-imħabba t'Alla li deret f'ibnu Ġesu li ġie fid-dinja sabiex isalvana. Nitolbu mulej birek u qaddes lil uliedek. Sabiex is-servizz ta' dawk li jaħdmu fl-oqsma tas-saħħa pubblika u privata ikun wieħed attent u diżinteressat lejn kull min qiegħed ibati. Nitolbu mulej birek u qaddes lil uliedek. Sabiex l-Ewkaristija li niċċelebraw tagħtina l-qawwa biex nagħmlu tajjeb moħħna u qalbna kollha u nkunu strumenti ta' paċi f'idejk hawn u issa. Nitolbu mulej birek u qaddes lil uliedek. Ejjew issa Jeżis fis-skiet ta' qalbna noffru t-talba personali tagħna lil Ġesu. Dan it-talb mulej Ġesu noffruh lilek b'fiduċja minn idejn l-Omm, is-Sultana u l-interċessura kbira tagħna Marija waqt li flimkien u bil-qalb nsellmula. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Dan it-talb kollu nagħmluh bi Kristu Sidna. Amen.
Ejjew nitolbu ħuti sabiex is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob l-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqalmu lejn lidejna s-sagrifiċċju għat-tifir glorja ta' ismu u tal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Aħna u niċċelebraw mulej il-misteri tiegħek, nofrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex is-sagrifiċċju li sejrin noffru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswinna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżoħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Qatt li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna irroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswinna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu maqtajja tal-anġli u l-qaddisin fis-sema u flimkien bil-qalb intennulek u ngħidulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek, sabiex isiru għalina il-koll il-ġisem u id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata sabiex minn rajħ ibati, ħa il-ħobs, radlek il-ħajr, birek u qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għaliex dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi u reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Eżiż danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajra xoċbok tilqana hawn quddiemek sabiex naqduk. Biċ-ċokkom tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li l-koll sa nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Ministri u l-poplu kollu tiegħek. Ftakar ukoll futna mulej li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek mulej fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk u għati lina l-kol il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqadsa, Omm Alla u Omna Marija, ma' żewġa San Giuseppe,
mal-Apostli, Don Bosco u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Ingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa eżis flimkien u bil-qalb induru lejn missierna u ngħidu t-talba li ħudna Ġesu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-min u ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u fil-ħnina immensa tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwit. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u il-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu int li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-aqda li intrid fija int li tajxu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tiegħek mulej li se nitqarbnu bihom kun jiswew lilna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Iżiż dan huwa Ġesu ibn Marija, il-ħaruf Talla li jneħħi d-nubietna u dawk tad-dinja kollha. Ħin aħna li llum mistiedna nilqgħu ġofina. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk u Alla li tista' kollox biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li tagħha irċevejna r-ran fil-misteri qaddisa li ċċelebrajna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. u jberikkom il-mulej Alla li jista' kollox, il-Missier
l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej, Inroddu ħajr lill-Alla. Qabel intemmu l-Quddisa tal-lum ngħidu flimkien it-talba bit-tħejjija żjara tal-Papa Franġisku fostna f'April li ġej. Mulej Ġesu Kristu, għalik tixxennaq ruħna. Għamel nitolbuk li żjara tal-Papa Franġisku fostna tkun waħda li tlaqqana miegħek biex nitaxqu bimħabtek u fl-ispirtu tiegħek narfu l-koll li aħna wlied ta' missier wieħed u ngħixu r-rabta tagħna ma' xulxin fis-slim. Amen. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-moment ta' talb. Tistgħu segwu t-talba tar-Rużarju fuq knisja.mt u newsbook.com.mt. L-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana, isma talb tana, eħli sejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talb tana. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misterju minn tad-dawl nikkunsidraw meta Sidna Ġesu Kristu tagħmet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija il-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija il-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija il-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirk int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija il-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirk int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek.
imbirkint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu tiegħi affrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misterju minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tiġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu tiegħi affrinna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fit-tielet misterju minn tad-dawl nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna Talla u sejjaħ għall-indima. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija il-mulej miegħek,
imbirkint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirkint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirkint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija il-mulej miegħek. Imbirkint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirkint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern. Ħolġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fir-raba' misterju minn tad-dawl nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrina dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni, Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija il-mulej miegħek. Imbirkint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirkint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirkint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirkint fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija il-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija il-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija il-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja int mimlija il-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek. Imbirka int fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fil-ħames misterju minn tad-dawl nikkonsidraw meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija
it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja int mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja int mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja int mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja int mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja int mimlija il-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja int mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja int mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja int mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja int mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja int mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Kif kien Santu. mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina. Slim għalik, Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wid ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marja. Għall-intenzjonijiet tal-Papa. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. Khobzna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja int mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irbieħ tal-purgatorju għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija Lawretana. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qatt talb tagħna, Kristu il-qatt talb tagħna. Missier eternalla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina,
Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja tal-la, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewkba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraċ tal-immigranti, itlob għalina, faraċ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana imtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju imqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Om Alla biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati li inna għaddejja tijak mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem, u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq tissa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażlu Alla nitolbuk bil-ħerqa u int l-aqwa fost l-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġorru fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba San Giuseppe. Slimarik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddex Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. Litanija qasira tal-qaddisin. San Giuseppe, Itlob għalina, San Bastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzion, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina.
Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirka l-qalb imqadsa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqadsa u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Wom. Imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.